Il-Partit Nazzjonalista rebaħ l-aħħar elezzjoni ġenerali blajta ta' Gonzi PN. Fl-aħħar ġimgħa din is-sistema ta' tmexxija kienet fil-mira ta' kritika qawwija ħafna anki minn esponenti fil-Partit Nazzjonalista nnifsu. Erba' snin wara l-aħħar elezzjoni ġenerali, One News staqsa lill-numru ta' deputati nazzjonalisti l-opinjoni tagħhom dwar x'jaħsbu fuq Gonzi PN. Numru ta' deputati għażlu li jinjoraw il-mistoqsija u ma jwieġbu xejn. Onorevoli, taqbel is-sistema ta' Gonzi PN fallit? Ministru, taqbel is-sistema ta' Gonzi PN fallit? Onorevoli, taqbel is-sistema ta' Gonzi PN fallit? Ministru, taqbel is-sistema ta' Gonzi PN fallit? Taqbel is-sistema ta' Gonzi PN Il-Ministru Jason Azzopardi minnaħa tiegħu minn flok wieġeb il-mistoqsija talab lil One News biex isegwi r-regolamenti tal-speaker. Sabiħ ħares segwu l-ruling tal-speaker. Ma naħsibx ta' ikor ir-regola ftit ruħek dak il-każ. Id-deputat Francis Amidi qal li għandu suspett li l-mikrofonu ta' One News ma kienx mixawl. Onorevoli, taħseb li s-sistema ta' Gonzi PN fallit? Nsellim lek, grazzi. Taħseb li s-sistema ta' Gonzi PN fallit? Nsellim lek, ningrazzi. M'intix ta' Mina għandi suspett li l-mikrofon tiegħek mhux dejjem ikun mixawl. Grazzi ħafna. Min-naħa l-oħra, grupp ta' deputati nazzjonalisti jew wieġbu li ma jaqblux li s-sistema Gonzi PN fallit jew iddikjaraw fiduċa sħiħa u assoluta Florence Gonzi. Ministru, taqbel is-sistema ta' Gonzi PN fallit? Sistema ta' Gonzi PN kienet suċċess għal pajjiż. Onorevoli, taqbel is-sistema ta' Gonzi PN fallit? Le, ma naqbilx. Sistema ta' Gonzi PN fallit issa? Mhux fallit, laqwa f'sistema hija. Ma fallitx ġifieri Ministru. Tqulli le. Żgulli le. Ma taqbel xejn ġifieri. Żgulli le. Sejra tajjeb ġifieri. Jien għandi fiduċja fil-kap tiegħi sal-aħħar, grazzi. Ma fallitx xejn. Ma fallitx is-sistema ta' Gonzi PN? Assolutament għandi kull fiduċja fil-kap Dr. Gonzi bħala Prim Ministru u kap tal-partit. Għandex kummenti, onorevoli? Kien ma gvern ta' suċċess. Għandi fiduċja sħiħa fil-Prim Ministru Lorenz Gonzi. B'differenza mid-deputati nazzjonalisti l-oħra kollha, Jasmine Mulliet qal li għandu jkun il-poplu illi jiġġudika. Issa l-poplu jiġġudika.